No leading questions. Qabel, No, sir. objective has to be not passionate, Honorable. Yes. Chill. Ej. Jena mux Kompli jgħetaw wieġeb. biex jwieċeb affarijiet subjective, għax objective se- huwa se- candid, se- disinterested, dispassionate, Eh, equal, ho, equitable, ho, even-handed, how fair, poetic. impartial, indifferent, just, non-partisan. About Oxford Square, Dictionary. Isek qed tibaċċi unbiased, messaġġ xi ħabib. I'm prejudiced. Kif qed titkellem isek qed tibaċċi messaġġ xi ħabib. Farsa, il-poplu sejbati jekk il-PAC jispiċċa jitlef il-kredibilità tiegħu u l-azzjonijiet ta' Konrad Mizzi qed iwasslu għal dan jekk m'hemm xejn xtaħbi aqbad u wieġeb. Hija din id-dikjarazzjoni li saret fl-editorjal tal-Malta Independent wara dak li seħħ fil-PAC aktar kmieni din il-ġimgħa, dikjarazzjoni li tasal wara li Konrad Mizzi reġa' spiċċa jagħmel lajjat u l-istorbju bil-konsegwenza li nħanaq u anke baqa' ma wieġeb għall-ebda domanda tal-Kumitat Parlamentari. Dan l-aħħar aġir tal-eks deputat mexxej tal-Labor jasal wara numru ta' seduti fejn dejjem sab skuża biex jibqa' jaħrab milli wieġeb x'għamel bi flus il-poplu u dwar il-ħbiberijiet tiegħu fid-dil tal-Electrocas. L-editur tal-Independent qal li l-PAC huwa wieħed mill-aktar korpi parlamentari serji iżda permezz ta' dawn is-sessjonijiet qed jitwassal messaġġ ħażin li huwa il-kontra tas-serjetà. Sempaxxi, inti qed tipprova tagħmel minn kollox, għandek teżi inti, u qiegħed hawnhekk teżi. Dik it-teżi mhux se taħdem, dik it-teżi mi vera Inti għandek l-obbligu li Jiena tiġi it-teżi bil-mistoqsija. tiegħi hija li l-kontijiet raħsu li inti u l-gvern tiegħek qollejtuhom il-kontijiet. It-teżi huwa li mitu nies bil-kanser minħabba l-impjanti maħmuġin li kellkom u minħabba l-korruzzjoni. Tużax in-nies bil-kanser biex minn għalik tattakka lill-oppożizzjoni. Tużax in-nies bil-kanser kun daqsxejn ta' ħarira sensittiv. Tużax in-nies bil-kanser biex tagħmel kapital politiku minnu. Missek tistħi. Missek tistħi. Dan il-Kumitat qed jeżamina rapport tal-Awditur Ġenerali dwar loti tat-tender tal-Power Station lil Electrogas li fiċ-ċentru tiegħu kien hemm il-Ministru ta' dak iż-żmien Konrad Mizzi li qed jirnexxielu jevita li jwieġeb diversi mistoqsijiet. Mizzi ilu jiexet għal iktar minn xarejn fi proċess li kien immarkat ukoll minn sigħat twal ta' oral presentation. Ma xedx qoddam kif qed tgħid inti, jekk qed tgħid qed tikdeb, jekk ma tġiblix id-dokumenti, jekk ma tġiblix id-dokumenti li qed jgħidlek, allura inti qed tikdeb. Inti se tirreżenja issa m'għandekx raġun. Se tirreżenja. Insibilek ukoll u nġibu l-kix kebrew ukoll jirrispondija wkoll. U mbagħad tara x'tagħmel. Alla jrid iġibu l-kiċ kebru wkoll. Bl-editorjal tal-Independent ifakkar ukoll il-membri parlamentari tal-Gvern fil-Kumitat mhux qed jagħmlu l-istess xogħol li qed isir mill-membri tal-Partit Nazzjonalista u appella lid-deputati tal-Labor biex jaħdmu b'mod attiv biex bħala rappreżentanti tal-poplu jaslu għal verità dwar il-kuntratt tal-Electrogas.